Il-President ta' Malta Giorgi Vella wassal l-aħħar messaġġ tiegħu għal żmien il-festi hekk kif issa jinsab qrib it-tmiem tal-ħidma tiegħu bħala President, messaġġ li kien iffukat fuq il-ħtieġa li nogħżu l-paċi. Biex flimkien napprezzaw l-għoża u l-kumditajiet li aħna mdawrin bihom. Napprezzaw kemm hi sabiħa l-paċi. Fil-messaġġ tiegħu Giorgi Vella fakkar fil-ħidma tiegħu matul dawn is-snin illi kienet tikkonsisti f'appuntamenti soċjali għadi marbut ma' ġimgħat ta' festi, ħidma ta' karità u ħafna responsabiltajiet oħra fejn fost oħrajn kienu jinkludu l-pandemija tal-COVID illi wkoll ġabet magħha ħafna responsabiltajiet fosthom iż-żieda fl-għajnuna lil dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Fl-aħħar diskors tiegħu tal-miliet bħala President Vella fakkar li bħallum ħafna jħarsu lura lejn l-isfidi ta' matul is-sena għal iżgur li ħadd ma jinsab ħieles mill-inkwiet fejn sqari li bħala President intaqa' ma' ħafna li kellhom bżonn għajnuna u witen. Huwa fakkar ukoll il-ħidma kollha tiegħu ma setgħetx issir mingħajr is-Sinjura Miriam Vella. Giorgi Vella ma naqas milli jitkellem dwar il-gwerer li għaddejjin madwar id-dinja fosthom fis-Sudan, fl-Ukrajna u fl-Art Imqazza fejn numru ta' familji sfaw imkisrin u maqtula. Il-President insista fuq l-importanza li flimkien napprezzaw l-għoża u l-kumditajiet li bosta huma mdawrin bihom. Issa l-impenn ewlieni li jmiss l-President Vella huwa fis-26 ta' Diċembru, il-ġurnata tal-Istrina, jum ta' solidarjetà li fih il-pajjiż kollu jingħaqad għal skop nobli.